Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Nattu bidu għal dina l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U l-għodwa tajba lil kulħadd. Kemm huwa qiebes il-kliem ta' Ġesu li jgħidilna ħobbu l-edewwa tagħkom. Mhijiex faċli. Rridu mmorru kontra in-natura tagħna. Biex aħna verament nħobbu anke biex tħobb trid taħfer ukoll. Bħalma Ġesu fuq is-salib għamel it-talba lill-Missier u qallu Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ejjew l-aħwa llum f'din ċelebrazzjoni npoġġu lilna nfusna quddiem il-mulej. Aħna kif aħna bin-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh jaħfrilna. Mulej nitolbok maħfra il għaliex għadni ma ħfirx bis-serjetà il-min għamilli ħsara. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfirlu mulej Ġesu ta' kemm il-darba nistrieħ fuq il-ħila tiegħi u mhux fuq tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfirlu mulej Ġesu ta' kemm il-darba ma ħabbejtx lil dawk li għaddewni biż-żmien, weġġawni u għadni nġorr il-weġġa sal-ġurnata tal-lum. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej dawwar lubna lejk u għamel li nagħtu ruħna għas-servizz tiegħek. Bil-infittxu dejjem dak li waħdu huwa meħtieġ. U aħna nagħmlu emejjel ta' mħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u isaltan mal-Ispiritu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-praċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u bruħek kollha. Int ġelt lill-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-preċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġelek tagħti kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek.
il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-limxi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqtom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Inti tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digreti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. La tħallinix għal kollox. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Issa hu żmien it-tajjeb, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Mela f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu x'intqal, ħobb il-lajrek u wobgħod lill-għadu tiegħek. Ma jiena ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom. Itolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom illi huwa fis-smawiet. Għaliex huwa itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jniżżel ix-xita sew fuq min huwa tajjeb kif ukoll fuq min mhuwiex. Għaliex jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas ikolkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu qegħdin tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Mela kunu intom ukoll perfetti, bħalma huwa perfett missierkom li huwa fis-smawiet. U din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtijietna. Smajtu x'intqal rajna, ħobb il-lajrek u wobgħod lill-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, u qed jgħidha lilna wkoll dalgħodu, ħobbu l-għedewwa tagħkom u itolbu għal dawk li jippersegwitawkom sabiex intom tkunu ulied missierkom li huwa fis-smawiet. Il-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 5. Il-famuż psikjatra Dr. Smiley Blanton mar iżuru pazjent u dan il-pazjent meta poġġa bil-qiegħda quddiem u nduna li fuq il-mejda il-psikjatra kellu il-bibja. U qallu il-pazjent, tgħidlix li inti taqra l-bibja? U Dr. Smiley ħares lejh u qallu mhux biss naqra l-bibja, imma wkoll jiena nimmedita l-bibja. Għaliex il-bibja hija l-aqwa ktieb li inkiteb dwar kif il-bniedem għandu jġib ruħu quddiem il-bnedmin. U li kieku kulħadd, kull bniedem jimxi fuq it-tagħlim tal-Bibja, ħafna psikjatri bħali ikollhom jagħlqu l-kliniċi tagħhom u jmorru jistadu. Ġifieri daqshekk kien
konvint dan il-psikjatra li l-aqwa mediċina insibuha mhux għand it-tobba u l-psikjatri imma għand Ġesu Kristu. U llum se nitkellem fil-qosor dwar il-mart li l-bniedem minħabba fih kollu jirrikorri għall-għajnuna professjonali. Hemm 3 tipi ta' mart, hemm il-mart spiritwali, hemm il-mart psikoloġiku u hemm il-mart fiżiku. Xi waħda jew oħra tolqotna lilna. U Ġesu llum qed jgħidilna li hu għandu soluzzjoni għal daw it-3 tipi ta' mart u Ġesu irid ifejjaqna. Però biex ifejjaqna aħna rridu nikkoperaw miegħu. Irridu kif qalilna hu inħobbu lill-għadu tagħna u nitolbu għal min jippersegwitana. U dik kuljum filgħodu xi tqum inti tiddetermina kif għandha tkun il-ġurnata tiegħek. U din hija waħda mill-frażijiet pereżempju li jekk inti trid ikollok ġurnata tajba li permezz tal-konvinzjoni tiegħek tibda tfieq, allura filgħodu inti tittajt lilek innifsek. Jiena llum irrid inħobb l-għadu tiegħi u jiena rrid illum nitlob ukoll għall-dewwa tiegħi. X'inhu l-mart spiritwali? Il-mart spiritwali huwa fil-qosor dak il-bniedem illi jgħix fid-dnub. Dara jgħix fid-dnub u allura id-dnub qed joħloqlu tensjoni fil-ħajja tiegħu. Dik hija marda. Il-mart psikoloġiku jena nistaqsi u min mhuwiex xi ftit jew skwilibrat biex kollha kemm aħna. U l-mart fiżiku insibu li kważi 1/5 tal-4 Vanġeli jittrattaw dwar Kristu ifejjaq. Meta jmorru għandu n-nies ifejjaq. U l-istudjużi llum fi żminijietna jgħidu illi ħafna dnubiet mart fiżiku ġej minħabba d-dnubiet tagħna. Ħafna mart fiżiku minħabba dnub li l-bniedem jagħmel. It-tobba jgħidu wkoll li 50% ta' dawk li jidħlu l-isptar huma xi ftit jew wisq kawża ta' mart spiritwali. Hemm mart li jiġi mit-tipjib, mit-traskuraġġni, mill-ikel żejjed, mill-inkwiet. Hemm mart ieħor li jiġi mill-mibeda, mill-vendetta kontra l-għadu tagħna. U għalhekk tiġi din il-frażi tal-lum. Ħobbu l-għedewwa tagħkom, jitolbu għal min jippersegwitakom. L-aħwa fil-qosor mela, il-mulej fejjaq mhux biex juri li huwa Alla, imma l-mulej fejjaq għax hu Alla. Dik hija r-raġuni. Għalhekk ġejt jiena mhux għal dawk li huma b'saħħithom. Għalilna ġejt għan-naċ il-mitlufa u mhux għad-99 naġa li qegħdin mistrieħa fil-maqjel. U għalhekk il-fejqan jibda meta jiena nieħu bis-serjetà il-kliem ta' Ġesu. Ħobbu l-għedewwa tagħkom, jitolbu għal min jippersegwitawkom. Konklużjoni tiegħi hija din. Għalfejn jiena immur il-Knisja jekk jiena dan il-kliem għadni ma ħadtux bis-serjetà. X'immur nagħmel iktar jiena pellegrinaġġi u nsiefer f'artijiet li huma qaddisa. Jekk il-kliem ta' Kristu nipprova niffitjah fil-kaxxun tiegħi flok jiena niffitja fil-kaxxun ta' Kristu. Għalfejn nibqa' mur għand it-tobba, għand il-psikjatri, għand is-sħaħar, meta m'iniex lest li inħobb l-għedewwa tiegħi u laqas ma jiena lest li nitlob għal dawk li jippersegwitawni. Walakin jiena naħseb li f'dan ir-randal l-aħwa jekk nieħduh bis-serjetà għandna biżżejjed fuq xiex naħsbu.
Għat-talbiet illum nirrispondu flimkien u ngħidu Atina widen mulej u ħenna lina. Atina widen mulej u ħenna lina. Illum nitolbu għall-Knisja li tagħha nagħmel parti jiena wkoll minna biex inkunu lkoll strumenti ta' maħfra lejn kull bniedem. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. Nitolbu għal daw kollha li huma responsabbli mill-ħarsien tal-ġustizzja u anki għal dawk li għandhom ukoll l-ordni u l-paċi fil-pajjiż. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. Nitolbu għaż-żgħażagħ li telqu mid-dar jew inkella li huma imċaħdin mill-imħabba tal-ġenituri. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. U għalina wkoll li nħossuna midinbin biex ikollna il-kuraġġ inqumu u nerġgħu lejk b'impenn sinċir ta' ħajja nisranija. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. Fis-skiet ta' qalbna jew nagħmlu it-talba tagħna. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej, ġeddidna b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek u bil-qawwa tagħhom ikun jistħoqilna il-ġid li aħna niksbu permezz tagħhom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa. Li aħna llum inġbarna biex il-Alla irroddulu ħajr. Għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena ħalli fih jinħallu minn kull ġibda ħażina u nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk l-aħwa jew issa mal-anġeli u l-qaddisin irroddulu ħajr u bla qiegħda intennulu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Missier ħanin li taħkem fuq kull seta, aħna imberkuk permezz ta' ibnek Ġesu u għal-kelma li bija l-bniedem isalva.
وليت اللي تعطي للمذنب والطريق اللي منا يصلنا السلام تياك. والله متى احنا دبادنا منك انت رجعتنا لورا عندك برمتز تا جسو. وفي الوقت اللي اللوم قاعدين نتشلبراو الحبيبرية تاعنا مياك نطلبك سبيش تبيرك وتقدس دي الأوفرتا باش يصيروا علينا الجسم والدم تا ابنك العزيز. ملا في ديك الليلة متى جسو كان مدور ملهوة من فوق الميدة ها الهوبس عمل طلبة ترات الهاير بيرك قسم مبات نولولهم قاللهم خودوا وكولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم. بعت ورا لكلا جسو هالكالتشي اللي كان مملي بالنبيت طلب وراد لك الهاير نولولهم قاللهم خودوا يشربوا منه الكل دانوا الكالتشي تا دمي تالبات الجديد اللي يبقى لديم الدم اللي يشرت عليكم والبندمين كلها والمحفرة تا دنوبيت عملوا دان تفكيرا تياي. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana into Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna r-ran tal-imħabba tiegħek. U aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Missier qaddis il-qana ma' ibnek bitqarbina li sejrin nagħmlu. Għatina l-Spiritu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna dak kollu li jifridna u iżomna xirka waħda mal-Papa Leone 14, mal-Arċisqof tana Charles, mal-Isqof Joseph u l-Isqof Anton, mas-saċerdoti, mal-missjonarji u mal-poplu tiegħek kollu u għamel illi l-Knisja tiegħek tkun għalina sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. U lilna li ġbartna madwar mejda waħda f'rabta ta' mħabba ma' Omna Marija, ma' raġel ġust tagħha San Giuseppe, ma' l-Apostli u ma' l-qaddisin kollha, hekk ukoll iġbor il-bnedmin ta' kull sura ta' kull xorta, ta' kull ġens u kull il-sin, faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja tas-slim. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu is-Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa. Miġburin flimkien ninaqdu f'din it-talba nitolbu għal xulxin, nitolbu speċjalment biex inkunu kapaċi naħfru bis-serjetà jekk iridu li jibda l-fejqan ġewwa fina. Missierna Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la taħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek, ħlisna mid-deni u fit-tieba tiegħek għatina il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. U l-mulej li l-apostli kien jgħidilhom ejjew għandi intom li intom imtaqlin u jiena inserraħkom. Illum mulej ngħidulek tħares lejn it-toqol tad-dnub tagħna. Ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-slim u l-għaqda li inti trid fina. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi. Ngħidu flimkien ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ekuti dan huwa Ġesu l-mistieden speċjali, dan huwa dak li wedna il-maħfra tad-dnubiet. Ħenjin aħna il-lum ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, mulej xeret fuqna il-grazzja tiegħek. Ġeddidna b'daw il-misteri qaddisa u għallimna l-preċetti tiegħek għatina dejjem l-għajnuna u s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu twelet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħurġenna l-erwieħ kollha u l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben
u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna lik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mrej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabiħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Is-silima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena ħajjaħlewha ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nittniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Jamela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Tulab għalina qaddisa Umm Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa li ssirna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, ħenna lina, Missier Eternalla, ħenna lina, u benalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina,
Arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella is-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. nitolbu. Għatililna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Raznu Alla nitolbu bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirtu ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, Slimalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, li l-akalla fdalek il-libnu, fik Marija għadet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddex Ġuseppi kun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqilna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publium, Itlob għalina. San George Prekam, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom il-qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. ħallitina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Ekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.